Fit-tlieta tal-erba filgħodu bosta qamu maħsuda b'teżżiża li nħasset minn diversi postijiet f'Malta u Għawdex. Hawnhekk l-apparat siżmiku tal-Uffiċċju Siżmiku fl-Università ta' Malta mal-ewwel indikazzjonijiet wera li dan kien terremot li kellu qawwa 4.5 fuq l-iskala Richter. Iżda din ma kienitx l-unika teżżiża li seħħet f'Malta f'dawn l-aħħar sigħat u xhur, hekk kif ma dan l-istazzjon Dr. Daniela Farrugia, riċerkatriċi f'dan l-uffiċċju, saħqet magħna li b'kollox sa issa f'dan ix-xahar inħassu 15-il teżżiża. Dan il-lejl inħasset teżżiża l-ħabta ta' 3 ta' filgħodu, però ma kienx l-unika teżżiża li nħasset u laqqas li saret. Inħasset oħra l-bieraħ għal-ħabta ta' 28 u anke kena rapporti ta' minħass teżżiżiet oħrajn illum dal-għodux il-5. Dawn semmejt 3 jien, però seħħew ħafna iktar teżżiżiet dan ix-xahar, irrekordjajna madwar 15-il teżżiża kollha mill-istess area. Dr. Farrugia qaltilna li fit-tlieta ta' filgħodu immedjatament ġew innotifikati minn 8 sismometri li għandhom f'Widdalan f'Birzebbuġa, Ixlendu, il-Qal Għawdex, Kemmuna, Ħaġarqin, Xtoplaġin, ħdejn it-Torri l-Aħmar fil-Mellieħa u anke fl-Imsida. Għanna sistema fejn irċivu alerts, allura fit-tlieta ta' filgħodu għalkemm jien ħassejtu qomt bit-teżżiża xorta konna nirċivu SMS għax is-sistema li hija magħmula minn ammont ta' seismometers li għandna fil-pajjiż għandna 8 tinduna li hemm xi ħaġa li hija komuni, allura jirċievi alert. Din it-teżżiża ġabet diversi reazzjonijiet minn bosta, hekk kif l-Uffiċċju Siżmiku sa issa mit-tlieta ta' filgħodu irċieva madwar 1200 rapport. Ir-riċerkatriċi spjegat li t-terremot ta' 3 ta' filgħodu kien wieħed medju u li nħass daqshekk minn diversi irħula fin-nofsinhar tal-pajjiż peress li seħħ proprju 20 km l bogħod minn Xtutna.